Kważi 22,000 persuna f'Malta huma liċenzjati mal-Pulizija biex iżommu arma tan-nar. Min tarif moti lil TVM News mill-Pulizija 68,000 arma tan-nar huma liċenzjati biex jinżammu jinġarru waqt attività ta' sparar bil-mira ġewwa faċilità apposta u ma' 63,000 arma tan-nar huma liċenzjati biex jinżammu għal kollezzjoni. Sas-sena li għaddiet inħarġu aktar minn 13,000 liċenzja għal iskopijiet ta' kaċċa. L-Ispettur Therese Grima Xiberras mill-Uffiċċju tal-Liċenzji tal-Armi fiħdan il-Korp tal-Pulizija spjegat li hemm kategoriji differenti ta' liċenzji ta' arma tan-nar għal kolletturi, għall-isparar bil-mira u għal kaċċa fuq l-art fuq il-baħar u tal-fenek selvaġġ. Fil-każ ta' armi tan-nar maħduma qabel l-1900 jew armi diżattivati ma tinħareġ liċenzja imma ssir dikjarazzjoni. Spjegat li persuna jista' jkollha aktar minn liċenzja waħda. Persuna jista' jkollu il-collector A, jista' jkollu il-target, jista' jkollu l-hunting. Skont dan fiex inhu interessat bħala armi u bħala attività. L-Ispettur Grima Xiberras qalet li l-liċenzja tal-arma ma tintiritx. L-liċenzja hija individwali u meta persuna tħallina l-liċenzja tiegħek. F'każ li l-arma tintiret minn persuna li m'għandix liċenzja tinħareġ dik li tissejjaħ Collector License B. Fl-antik ngħidu let to keep. Fejn inti tista' iżżomm dik l-arma ma tistax tixtri iktar, kull ma tista' tagħmel iżżomma jew tiddisponi minnha, ġifieri tbieħha jew ittieha lil xi ħadd. L-aktar arma komuni f'Malta hija is-Center. Stephen Petroni, storiku tal-armi li kien involut fit-tfassil tal-liġi tal-armi, irrimarka li tintuża l-aktar għal kaċċa u għall-isport tal-plattini u anke tinżamm għal kollezzjoni. Wara jiġu dawk ngħidulhom handguns, jiġri pistoli u revolvers u rifles. Issa fil-maġġoranza tagħhom huma għal target shooting, jiġri jintużaw fl-sports tal-isparar ta' preċiżjoni. Numru kbir minnhom jinżammu wkoll għal kollezzjoni minħabba l-valur storiku tagħhom. Is-Sur Petroni spjega li ħafna kolletturi tal-armi ma jiffukawx biss fuq it-tip tal-arma imma jfittxu wkoll l-epoka, il-pajjiż jew id-ditta tal-arma. L-armi f'Malta huma regolati blad dwar l-armi li jindikaw wkoll li ma tipi ta' armi tan-nar huma projbiti fil-pajjiż.